3 ħaddiema u 4 organizzazzjonijiet ġew onorati waqt iċ-ċerimonja tal-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-sena 2020 li telled f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella. Il-Premju Nazzjonali Ħaddiema tas-sena ta' din is-sena kellu t-tema niċċelebraw is-suċċess tal-ħaddiema tagħna u ngħata lil Rodri Anna Marie Celeste li hija uffiċjal tal-ICT fih dan il-Ministeru għall-Finanzi. Is-Sinjorina Celeste ngħatat dan l-unur b'rikonoxximent tal-ħidma b'impenn li jaqbes id-dmirijiet normali. It-taqsima tal-infurzar tal-liġi amministrattiva tal-Korp tal-Pulizija ingħatat il-premju tat-tim tas-sena fid-dawl ta' twessieħ fid-dmirijiet tagħha fil-protezzjoni tal-ambjent kif ukoll tal-li fl-eqqel tal-pandemija tal-COVID-19 ħadet ir-rwol bħala frontliner. Charmaine Exud, kap tal-Iskola Medja ta' Bormla fih dan il-Kulleġġ Santa Margherita, ingħatat il-Premju Manager tas-sena tax-xogħol li wettqet biex din l-iskola saret fost aqwa skejjel fil-pajjiż. Il-kumpanija Baxter Limited kienet rikonoxxuta bil-Premju tas-sena għall-organizzazzjoni li tħaddem u tippromuovi miżuri favur il-familja. Il-Premju tas-sena l-organizzazzjoni li tippromuovi sostenibilità u responsabilità soċjali marrant l-Aġenzija ta' Malta għat-Teknoloġija tal-Informazzjoni il-MITA li kisbet dan l-unur għax-xogħol li wettqet biex ittejjeb is-sistema tal-informatika fid-Dar tal-Providenza. Il-Kaptan Emanuel Buġelli mit-taqsima korpi dixxiplinati sigurtà uffiċjali tal-infurzar tal-liġi fih dan il-General Workers Union rebaħ il-premju tar-rappreżentant ta' Trade Unions tas-sena fil-waqt li l-Kamra tal-Kummerċ, Intrapriża u l-Industrija kienet rikonoxxuta bir-rappreżentant ta' min iħaddem tas-sena għas-servizz lill membri tagħha u għax-xogħol tagħha fit-tfassil tal-pakketti ta' stimolu u l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. F'kemtej għall-okkażjoni il-President tar-Repubblika George Vella fakkar f'dawk li f'dan iż-żmien diffiċli minkejja l-isforzi kollha tagħhom spiċċaw tilfu xogħolhom. Ejja nkomplu naħdmu flimkien bħala pajjiż maqut sabiex dawk kollha li tilfu xogħolhom jerġgħu jsibu impjieg mill-aktar fis possibbli u jsibu posthom lura fid-dinja tax-xogħol kif kienu qabel u jakkwistaw mill-ġdid id-dinjità li tagħtik ix-xogħol. Intant fl-għotja tal-premjijiet tal din is-sena, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jidher li nesa għal kollox il-ħaddiema tal-qasam tas-saħħa li din is-sena kienu il-frontliners fil-ġlieda kontra l-pandemija tal-COVID-19.